Il-Gazzetta Torċa tefad dawl fuq filmat li sa qabel illum inżamm mistur dwar kummenti riċenti ta' Roberta Metsola ftit ġimgħat qabel vot fil-Parlament Ewropew dwar l-abort. F'dan il-filmat tkompli toħroġ l-ipokresija ta' Metsola fejn barra minn Malta tajt mod u f'pajjiżna tajt mod ieħor dwar is-suġġett. Il-filmat in kwistjoni juri lil Metsola fi Gdansk, il-Polonja, f'nofs frar li għadda fejn ġiet mistoqsija minn żagħżugħa Pollakka dwar l-abort. Will you support our European Citizens Initiative, My Voice, My Choice, so that the EU will do everything in its power to support access to safe abortion? Thank you. Pronta kienet it-tweġiba ta' Roberta Metsola għal mistoqsija ċara dwar vot din il-ġimgħa li ġej fi Brussell biex l-abort ikun dritt fundamentali. Fi kliem l-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew li diġà esprima ruħu favur l-abort hi il-pożizzjoni tagħha. And as I said on the day I was elected, and my colleagues here will be testament to that the European Parliament's position is my position. Incidentalment ftit jiem wara li qalet pożizzjoni favur l-abort għax kienet barra minn Malta quddiem udjenza favur, fuq il-medja tal-Knisja f'intervista ma' Andrew Azzopardi qalet il-kontra. Il-vot tiegħi huwa ċar u dejjem kien ċar, mhux bħal ħadd ieħor biddel u jagħmel u skont. Ġinti dejjem votajt kontra li jidħol lejha. Dejjem għaliex dak huwa d-dmir tiegħi u dak li nemmen fih. Anke qabel dan il-filmat u d-dikjarazzjonijiet tagħha fil-Polonja kienet esprimiet pożizzjoni differenti. On this issue, the position of the Parliament is unambiguous and unequivocal, and that is also my position. Il-Gazzetta Torċa nnotat kif Metsola qed iddur żugraga skont fejn tkun. Metsola tibdel il-pożizzjoni u tkun ipokrita. L-ipokresija ta' Metsola nnutawa bosta osservaturi politiċi u analisti għal mod kif quddiem udjenza barranija tajt mod imbagħad għal għajnejn u l-widnejn lokali qed tajt il-kontra. Fl-aħħar jiem Rejf il-Vassallo fuq il-Malta Today innota f'artiklu bit-titlu Metzola's Abortion Miracle li ma' Metsola ma tafx fejn int għax qed tajt żewġ pożizzjonijiet differenti fl-istess ħin u quddiem udjenzi differenti. Vassallo rimarka l-fatt li Metsola affirmat il-patt ta' Simone Veil imbutat mill-President Franċiż Emmanuel Macron. Fi kliem ieħor Metsola vvutat favur l-abort iżda mbagħad lil Maltin tgħidilhom li hi kontra. Rejf il-Vassallo saħaq fl-artiklu li oħroġ il-għaġeb quddiem dikjarazzjonijiet li Metsola ħadet il-pożizzjoni favur l-abort. Il-forzi kontra l-abort f'pajjiżna ma tkellmux. Qal li jew seħ miraklu u dawn il-forzi ġralhom bħal San Pawl fil-konverżjoni ta' Damasku meta waqa' minn fuq iż-żiemel u rad dawl. Jew inkella meta nixfet il-linka li bija Metsola ffurmat patt favur l-abort. Imbagħad daw kontra l-abort bdew jitkellmu fuq id-demm ta' trabi mhux imwielda.